Stephen Zammit ta' 55 sena li jgħix l-Imsejda inżamm arrestat sakemm tingħata sentenza l-ġimgħa d-dieħla wara li wieġeb ħati għall-akkużi ta' serq. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispetturi Andrew Aġus u Ritjen Gawċi spjegat kif l-imputat wettaq diversi serqiet matul ix-xahar ta' Diċembru minn ħanut tal-ħwejjeġ tal-isports bil-Kirkara. Lejlet il-miliet, il-ħaddiema tal-ħanut ċemplu l-pulizija meta kien hemm l-imputat fejn ammetta li saraq xi ħwejjeġ minn ħanut ieħor. Il-prosekuzzjoni spjegat ukoll kif f'Ottubru huwa sab kard bankarja u żamma għandu iżda qatt muża. Fil-qorti ġew ippreżentati ħwejjeġ li nstabu fuqu li kien seraq u anke għodda li kien juża biex jisraq. L-avukat tal-għajnuna legali spjega fl-imputat għandu jingħata ordni ta' trattament. L-imputat wieġeb ħati għall-akkużi kollha miġġuba kontrih. Is-sentenza mill-Maġistrat Gabriella Vella se tingħata nhar l-Erbgħa.